L-għajta madwar id-dinja hija waħda minn kull ġens u nazzjon. Le għall-gwerra, le għall-impenn lejn l-armi. Ir-riżorsi użati f'din il-gwerra demmija minflok għandhom jintużaw għall-iżvilupp, is-saħħa, l-ikel, l-edukazzjoni u x-xogħol tal-popli mill-quta. Kliem il-Papa Franġisku waqt l-Angelus quddiem eluf ta' Pellegrini miġbura fi Pjazza San Pietru fil-Belt tal-Vatikan li qudiemhom tenna l-appoġġ tiegħu biex isir kull sforz meħtieġ biex jieqfu l-gwerer, mhux biss fl-Ukrajna, iżda anki madwar id-dinja għaliex il-gwerra ħlief kultura ta' mewtu erda ma ġibx. Guardando la Madonna col bambino lì, prendendosi cura del bambino, impariamo noi a prendersi cura degli altri, anche di noi stessi, curando la sanità interiore, la vita spirituale. La carità. Franġisku ħeġġeġ lill-insara biex ma jtilfux it-tama għall-paċi għaliex kien Ġesu Kristu li fetaħ it-triq għall-paċi u għalhekk bħalma l-pandemija urietna li ħadd ma jista' jsalva lilu nnifsu waħdu bi sports kollettiv nistgħu nsibu modijiet għall-paċi fid-dinja. Il-kap tal-Knisja Kattolika kien qed iwassal l-awgurja s-sena l-ġdida lill-għexieren ta' eluf ta' persuni miġbura fi Pjazza San Pietru u l-miljuni ta' ansara madwar id-dinja li segwew il-messaġġ tiegħu għas-sollenità ta' Marija Ommalla fil-Jum Dinji għall-Paċi. L-insara għandhom idawru ħarsithom lejn Marija tieħu ħsieb lil bina Ġesu u nitalmu nieħdu ħsieb lil xulxin anke lilna nfusna kemm għas-saħħa tal-bniedem, il-ħajja spiritwali kif ukoll li nagħmlu karità mal-proxmu. Celebrando oggi la Giornata Mondiale della Pace, riprendiamo consapevolezza della responsabilità che ci è affidata per costruire il futuro. Davanti alle crisi personali e sociali che viviamo, davanti alla tragedia della guerra, siamo chiamati a far fronte delle sfide del nostro mondo contemporaneo con responsabilità e compassione. E possiamo farlo se ci prendiamo cura gli uni e degli altri e se tutti insieme ci prendiamo cura della nostra casa comune. Il-bniedem rid juża l-ħin tajjeb kompla l-Papa sabiex nieħdu ħsieb ruħna, il-ħolqien, il-ġirien u l-proxmu fil-bżonna ħniena u l-karità. L-insara għandhom jaffaċċjaw il-kriżijiet tal-ħajja, speċjalment it-traġedja tal-gwerra, bi spirtu ta' responsabilità, kompassjoni u solidarjetà u jħarsu aktar mill-qrib lejn dawk fil-bżonn b'simpatija, temm jgħid il-Papa Franġisku. Kien fl-1967 li l-qaddis Papa Pawlu VI iddikjara l-ewwel jum tas-sena bħala l-Jum Dinji għall-Paċi li serva bħala okkażjoni annwali għall-Papit biex il-Knisja toħloq kuxjenza u tappella għall-paċi u l-ġustizzja. Dan wara li l-Kunsil ta' Efesu fis-sena 431 ipproklama d-domma ta' Marija Ommalla.